Il-lejla tajba. Ninsabu miġburin hawn f'ċirkustanzi partikolari li jwassluna biex niċċelebraw dan il-mument ta' talb b'mod differenti minn tas-soltu. Minn din is-sala tas-seminarju, insellmu lil daw kollha li qed jingħaqdu magħna permezz tar-radju jew il-midja soċjali. Il-kol flimkien aħna dik il-Knisja li titlob u tittallab id-don tal-Ispirtu Qaddis għatlet ulieda li nhar il-ġimgħa li ġejja, solennità tal-Qalb ta' Ġesu, se jirċievu l-Ordni Sagri. Id-Djaknu Mario Merċieqa mill-Parroċċja tal-Katedral li se jiġi ordnat saċerdot. Brother Etienne Gilsin tal-Franġiskani Konventwali u s-seminarista Andrew Grima mill-Parroċċja ta' San Lawrenz li se jkunu ordnati djakni. L-isbaħ rigal u l-aqwa għajnuna li nistgħu nagħtuhom f'dawn il-ġranet u għat-talb tagħna lil Mulej. Inħossuh indirizzat lilna dak li jikteb il-fqajjar tas-Sisi San Franġisk lill-patrijiet tiegħu. Isimgħu ħuti, jekk il-Verġni mbierka hija daqstant meqjuma kif inhu xieraq għax ġarritu fil-ġuf imqaddes tagħha, jekk hu meqjum il-qabar li fih tqiegħed għal xi żmien, kemm għandu jkun qaddis ġustu den dak li jmiss bideh jirċievu f'qalbu b'xufteħ u joffri lill-oħrajn sabiex jieklu, lil dak li mhux moribond imma ħaj u msebbaħ għal dejjem, li l-anġli jitaxqu bih. Għalhekk meħtieġ it-talb biex tassew dawn it-tliet għaddejja tiegħu ikunu qaddisa, ġusti u denji kemm il-darba jħallu l-grazzja ta' Kristu taħdem fihom. Dik il-grazzja li se jirċievu pitada bit-tqejjied tal-idejn u t-talba tal-konsagrazzjoni. Inħallu għalhekk id-diversi momenti ta' din il-velja jgħinuna nsemmaw leħinna quddiem Siti l-Ħsad, l-aktar f'din is-sena li bħala djoċesi qed niddedikawha għal vokazzjonijiet. Inqumu bil-wieqfa u nfaħru lil Alla permezz tal-kant.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-mulej ma'kom. Ħuti eżis ninsabu il-lejla miġbura madwar id-Diaknu Mario Merċieqa, Brader Etienne Gilsin u s-seminarista Andrew Grima li nhar il-ġimgħa li ġejja ser jkunu ordnati presbiteru u djakni. Permezz tal-ordinazzjoni tagħhom huma ser jagħtu ħajjithom biex jaqdu lil Kristu li mgħallem il-kbir, il-qassis u r-raj. Se jingħaqdu mal-isqfijiet fit-twettiq tal-ministeru tagħhom, se jkunu konsagrati wieħed bħala presbiteru u tnejn bħala djakni biex ixandru l-Evanġelju, iqazzu u jirgħu il-poplu ta' Alla u jiċċelebraw il-liturġija. Nitolbu għalihom sabiex bl-għajnuna ta' Alla fil-qadi ta' dmirrijithom iġibu ruħhom hekk li l-koll nilmħu fihom id-dixxipli awtentiċi ta' Ġesu, dak li ġie mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Konsagra lil dawn il-mażuni tiegħek. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti nqeda bil-Ministeru tas-Saċerdoti u ta' Djakni biex tira u tqaddes il-poplu tiegħek. Atina li huma jaqduk sal-aħħar skont ir-rieda mqazza tiegħek biex il-Ministeru u l-ħajja tagħhom iseħħilhom iħabirku għall-glorja ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Noqogħdu bil-qiegħda. Is-seta tal-vokazzjonijiet li qed niċċelebraw hija okkażjoni biex nirriflettu aktar fuq is-sejħa lil mulej jagħmlilna u nibqgħu nitolbu lil Sit il-Ħsad jibgħat aktar ħaddiema fl-għalqa tal-ħsad tiegħu. Inħallu għalhekk il-kelma ta' Alla ddawwalna. Qari mill-ktieb tas-Salmi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'mirat kollu ħdura jqegħdni. Ħdejn l-ilma fejn nisrieħ jieħodni, emmu irrejjaqni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk jimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għaslux tiegħek huma iwensuni. Min inti tqajjem mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, għaż-żejt tidlikli rasi u kalċi tiegħi tfawwarli. Miegħi iva jimxu it-triq u l-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj.
il-mulej u r-raj tiegħi, xejn ma jonqosni. Għall-Papa Franġisku, għall-Isqof Marju, għall-Isqof Maħtur Anton, għas-saċerdoti tagħna imżejħin biex jiraw il-merħla ta' Alla f'isem Ġesu. Ħalli jibqgħu jitennu l-iva tagħhom għas-sejħa tiegħu u jingħataw għall-qadi tal-Knisja sal-aħħar. Nitolbu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Għal dawk kollha li l-mulej qed isejjaħ biex jimxu warajh, ħalli quddiem id-dlam tal-inċertezza jissaħħu fil-fidi u ma jibżgħux joffru ħajjithom lil dak li jagħti il-ħajja vera u l-ferħ tas-sew. Nitolbu. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti. Għal ħutna Marju, Etienne u Endru li qed jersqu biex jirċievu l-ordni sagri, ħalli jarfu li fit-tweġiba tagħhom għas-sejħa tal-mulej qed imisshom sem tas-sew għal qalbhom li ħadtu xejn ma jista' joħodulhom. Nitolbu. Inkantaw flimkien l-innu numru 2 l-ewwel strofa. Qarim il-ktieb tas-Salmi. Mulej, int tarbilni u tarafni, int taf meta noqgħod u meta nqum, int taraf mill-bogħod ħsibijieti, int taraf il-mixi u l-waqfien tiegħi, triqati kollha inti tafhom sewwa. Inkun għadni anqas lis-sient il-kelma, meta jint, mulej, tkun ġa tafa kollha. Dawra mejt inti tħaddanni u tqed li idek fuqi. L-erf tiegħek tal-għaġeb ma nwassalx għalih, u li wisq u ma nlaħħaqx miegħu. Fejn imur il-bogħod mill-ispirtu tiegħek, jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek? Jekk nitla' fis-smewwiet hemm int, jekk nimted f'qiegħ l-art int hemm ukoll. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ u immur nammar fit-truf fil-baħar, hemm ukoll tilħaqni idek u taqbadni l-leminija tiegħek. Jekk ngħid ħajaħbini dlam, ħajkun id-dawl lejl madwari, anqas id-dlam ma hu mudlam, għalik il-lejl jiddi bħan-nar, id-dlam bħad-dawl għalik. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi inti nsiċtni. Irrodlok ħajr għax b'mod tal-għaġeb għamiltni, tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. U l-ruħi inti tafa tajjeb, ma kienx moħħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseġ fil-qjan tal-art. Raw għajnejk l-emejjel tiegħi kollha nkitbu fil-ktieb tiegħek u jiemi kienu ġa magħduda meta ebda wieħed ma kien hemm. Kemm huma tqal ħsibijietek għalija u Alla, kemm hu bla tarf il-għad tagħhom li kelli noddhom huma aktar mir-ramel x'in nasal fl-aħħar inkun għadni fil-bidu miegħek. Qarbilni o Alla u ara f'qalbi, iflini u kun naf ħsibijieti, ara inix miexi fit-triq ħażina u mexxini fit-triq ta' dejjem.
Mulej, intarbirnu tarafni. Għal-katekisti, il-konfessuri, id-diretturi spirituali li jwettqu t-toma tajba tal-imħabba ta' Alla li dawk li huma fdati lilhom. Ħalli nkunu mżejna bid-don tal-Ispiritu Santu u jgħinu l-persuni jinteħbu l-preżenza tal-mulej f'ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Għax inti ssawwart il-ġejjieni tiegħi u f'ġif ommi inti nsixtni. Għal-ġenituri ta' ħutna l-ordinanti u għal-ġenituri nsara kollha. Ħalli jifirħu bid-don u l-missjoni tagħhom li jkunu l-edukaturi ewlieni tal-fidi ta' wliedhom u jkunu ġenerużi fli jħallu lil dawk li huma msejħa jwixu b'libertà għal Ġesu u jmorru jaqduh kull fejn jibgħathom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Qarbilni u Alla u għara f'qalbi, iflini u kun naf ħsibijieti. Għal ħutna Mario, Etienne u Andrew li qed jersqu biex jirċievu l-ordni sagri, ħalli jibqgħu jgħixu tjubija spiritwali u jkunu mejjuna minn persuni li jakkumpanjawhom, ħalli jwieġbu ta' kuljum fedeltà imġedda u kreattività għal-rida ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Inkantaw in-numru 2 it-tieni strofa, inqu bil-wifqa. Bil-wifqa għax-xandir tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Darba il-kotra bdiet tros fuqu biex tisma' l-kelma ta' Alla. U qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġenażaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbik. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad qad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal li xmun, aqde fil-barra fil-fond u kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajd. Wieġbu xmunu u qallu, Mgħallem, għamilna lejl sħiħ nitħabdu u ma qbadna xejn. Imma la qed tgħid int ħankala xbik. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li x-xbik tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal li sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u jimlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma jerqux. X'bun Pietru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: Dbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu dassew mistaġba kemm hu u kemm daw kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġagbu u Ġwanni u li Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun: Tibżax, minn issa l quddiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu id-dgħajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Din hi l-kelma tal-mulej. Tifħi lilek, Kristu. Alleluja, alleluja,
aqdef il-barra fil-font. U biex taqdef il-barra fil-font, trid tkun kapaċi tafda. Eżis Mario, Etienne u Andrew, din il-kelma ta' Kristu li akkumpanjat anki l-komunità tas-seminarju matul din is-sena, mill-ġdid il-lejla tidwi ġewwa l-qalb tagħkom, aqdef il-barra fil-font, afda fil-mulej. U tassew is-sena id-dedikata għal vokazzjonijiet kienet mimlija ħafna sorpriżi. L-ordinandi jafu s-sorpriżi li kellhom huma frabta mal-ordinazzjoni tagħhom, imma mill-bidu bdejna bis-sorpriżi. Anki l-proċess ta' disċerniment li nistgħu ngħidu hekk illum ingħala għall-għażla tal-isqof il-ġdid tad-djoċeżi tagħna. Imbagħad anki hekk minn Marzu l quddiem l-effetti tal-pandemija. Il-lejla stess hekk qegħdin miġburin f'ċenaklu ċkejken fejn is-soltu nkunu fil-ground tas-seminarju u nkunu bosta preżenti flimkien. Minn hawn nixtieq insellem il dawk li qegħdin isegwuna. Nassigurakom li mhumiex ftit. Hekk sal-lum irċevejt telefonati kemm minn kappillani kif ukoll minn persuni oħrajn jgħidu li qegħdin magħna. Hekk f'komunità li hija ħafna ikbar minn dik li bħalissa tinsab preżenti ġewwa din is-sala. Huma ħafna hekk eżis li qegħdin lejla jakkumpanjawkom bit-talb u matul dal-ġranet qegħdin jitolbu għalikom biex taqtfu hekk il-barra fil-font. Li taqdef il-barra hekk fil-font hekk ifisser li inti taraf flok tikkalkula skont il-kapaċità tiegħek tħalli lill-mulej u l-kelma tiegħu tmexxiki. Jekk aħna inħallu fidejh, il-mulej ħajamilna ta' bilħaq sajida tal-bnedmin. U naħseb jien iċ-ċirkostanzi li fihom qed isseħħ l-ordinazzjoni tagħkom, eżis Mario, Etienne u Andrew, hija tassew hekk sitwazzjoni li sfidatkom li tafdaw fih. Tantu hekk li laqqas bżajtu tażlu id-data mhux tant skont il-kalkoli ta' x'ħajiġri għax ħadd ma seta' jkun jaf se jiġri kif ħatkun is-sitwazzjoni fit-19 ta' Ġunju, imma żiltuha xrittu wkoll quddiem l-okkażjoni liturġika tas-solennità tal-qalb ta' Ġesu, intom qed tuli tlieta li intom mingħajr ma tkellimtu flimkien imma wieħed wara l-ieħor qed tuli għax nixtiequ li f'dan il-jum tant sabiħ tal-qalb ta' Ġesu aħna f'dak il-jum hekk nirċievu d-don tal-Ispiritu Santu. U allura jekk il-ġurnata turik hekk minn filgħodu u x'hekk, allura dan huwa anki awgurju. L-awgurju ovvjament mhuwiex tal-pandemiji, imma l-awgurju hu li propju x'intafdaw fih xi kultant il-mulej għall-bidu tibda tistaqsi u tonfoħ u tgħid imma dan il-mulej għalfejn lili kien hawn tant dvelji sbieħ, kien hawn tant ordinazzjonijiet fil-Knisja Katedrali, kien hawn tant momenti normali għalfejn xi wasalt jien propju dawn iċ-ċirkustanzi, imma meta nħallu f'idejn il-mulej kif ħalla Xmun, kif ħallew anki sħabu, xejn bis-sempliċità kollha Xmun qallu l-mulej isma' ħabib, aħna għamilna lejl sħiħ nitħabtu ma qbadna xejn, imma għall-kelma tiegħek ħankala xbik, x'in intgħidlu isma' mulej, isma' ħabib. Jiena provajt, jiena nitħabat, jiena programmajt, imma ġara xejn minn dak li xtaqt, imma għall-kelma tiegħek ħankala xbik, u l-mulej jipprovdi fuq li jipprovdi fuq li jipprovdi. U min jaf hekk il-mulej kif jikteb u x'hekk fil-qalb ta' Ġesu, santwarju ta' Pinu, hekk ċirkustanzi li propju l-qalb tagħna aktar milli tista' tfihjem tista' biss tikkontempla. U jekk aħna anki f'dan iż-żmien tal-pandemija u tal-wara ngħidu hekk il-pandemija ma nafux eżatt f'liema mument qegħdin u x'bhemm mewġa oħra, il-mewġa d-dieċ, imma f'dan iż-żmien li fih anki aħna s-saċerdoti u intom anki li qegħdin fil-formazzjoni għextu dal-mument li bdejna nistaqsu ftit x'inhu l-essenzjal tal-ikkonsagrat tal-mulej, x'ifisser jagħti ħajtu
lill-Alla, xi fisser, u kien hawn ħafna opinjonijiet. U forsi l-mulej irid anki jagħtina aktar dawl l-Ispirtu tiegħu biex nifhmu anki f'dawn il-mumenti tal-istorja x'dawl, x'kelma tal-providenza tiegħu qiegħed iwasslilna. Naħseb jiena skoprejna wkoll l-essenzjal tas-saċerdot tal-ikkonsagrat u li jkun ta' Kristu. Donna tant hija ħaġa sempliċi imma nibda minni xi kultant tant minsija fil-ħajja ta' kuljum. Hekk Alla biżżejjed għalija. U Alla huwa dak li mbagħad jagħtini l-kreattività. Jekk Ġesu jinsab f'qalbi, jekk kapaċi ngħid is-salm li nafuh bl-amment 23 il-mulej u r-raj tiegħi xemma jonqosni u anki s-salm 139 mulej intarbilni u tarafni, intaf meta noqgħod u meta nqum. Jekk aħna niftakru dal-kelmiet u dawn huma verità, allura mbagħad dak li jiġi l-bqija ħajkun anki frott hekk dak li hemm f'qalbi. U allura m'għandix għalfejn nibża. Il-mulej ħajamilni sajjiet tal-bnedmin, min jaf x'fehmu x'mun u sħabu dakinhar li Ġesu qalilhom hekk. Min issa tibdew taqbdu n-nies, min jaf. Imma imxew. U anki intom hekk ħatejxu mumenti kbar u qawwija l-kelmiet li ħatejdu. Anzi intom insertajtu li propju qudiemkom, speċjalment inti Mario, qabel ħatejdhom int ħajġedduhom is-saċerdoti hekk il-wedit tagħhom. U dawk ħajibqgħu dejjem aktar ġodda, ħajjieħdu aktar kulur. U allura dak li qegħdin aħna hawnhekk nagħmlu llejla x'qed nitolbu għalikom, nitolbu li Kristu jkun f'qalbkom. Ikun f'qalbkom. Hekk. Ħuk Mario u xek Daniel għamillek u anke għall-ordinandi għamel dik l-ikona. Hekk meta spjegajli l-ewwel qalli li kien attent għall koronavirus għax infatti m'hemmx kuntatt bejn Kristu u x'mun Pietru. U interessanti jekk dik l-attenzjoni, anki l-isem mhux hekk li jingħatat, hekk imsejjaħ biex taqdi, biex tħobb u biex taħfer. U naħseb jiena min ikun ġarrab f'qalbu l-esperjenza ta' Kristu ħajjitgħallem iħobb, ħajjitgħallem jaqdi, ħajjitgħallem jaħfer. Għaliex dik mhijiex biex ngħidu hekk xi ħaġa li nagħmluha quddiem in-nies, mhijiex xi ħaġa li nagħmluha b'mod virtwali, imma b'mod reali. Li jekk għandi l-Kristu fija jien kapaċi ninżel għall-kubtejja u immiss il-persuni kif anki f'din is-sitwazzjoni tal-pandemija indunajna li s-saċerdot jekk għandu l-Kristu f'qalbu, il-Kristu jista' jwasslu b'kull mezz għaliex aħna msejħin propju għal dan biex naqdu, biex inħobbu u biex naħfru. U għalhekk ejjew eżis ħuti aħna stess illum waqt li nirringrazzjaw lil Alla ta' dan ir-rigal kbir li qed jagħtina f'dawn it-tliet żgħażagħ li qegħdin jersqu għall-ordni sagri tal-Presbiterat u d-Djakonat waqt li nibqgħu nitolbuh għar-rigal ta' aktar vokazzjonijiet din is-sena speċjali ta' talb għal vokazzjonijiet. Ejja aħna wkoll nitolbu biex il-mulej ikun fil-qalb tal-qalb tagħhom. Tkun il-qalb ta' Kristu dik li tħabba ġo fihom, tkun dik li ddawwalhom u tfarraġhom, tkun dik li ddewwihom u tgħinhom fil-ħajja tagħhom. U dejjem għandna l-ħarsien ħellu ta' Omna Marija. Hawnhekk warajja rappreżentata propju fis-sempliċità tad-dar tagħha ta' Nażaret, waqt li ġor f'ġufa lil Ġesu qiegħda wkoll tagħmel ix-xogħol sempliċi u qaddis fl-istess ħin tad-dar. U aħna wkoll eżis Mario, Etienne u Andrew, jekk aħna jkollna Kristu f'qalbna, nistgħu nitqazzu u nqazzu mhux darba kultant, imma ta' kuljum. Dan huwa l-awgurju tal-komunità ta' bosta persuni li qed jingħaqdu magħkom illejla. Din hija wkoll ix-xewqa tal-Knisja għalikom u aħna wkoll nibqgħu nitolbu għalikom biex Kristu jkun fil-qalb tagħkom u mill-qalb tagħkom intom tatuna lil Ġesu.
U ra żewġ dajjes qegħdin max-xatt. Għas-saċerdoti, għal dawk impenjati fil-pastorali vokazzjonali, għall imamdin kollha, biex mimlija bl-Ispirtu ta' Kristu ikollhom għajnejhom imdawla ħalli jaraw fil-profondità is-sinjali tal-mulej li jaħdem fil-qlub tal-persuni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aqde fil-barra fil-font u kalaw ix-bik tagħkom għas-sajt. Għal-benefatturi kollha li jsostnu l-opra tal-vokazzjonijiet bit-talb, bl-offerta ta' tbatija tagħhom, bl-għajnuna materjali. Nitolbu b'mod speċjali għall-aħwa ħbieb tas-seminarju u daw kollha li huma l-benefatturi ta' din il-qalb ta' djoċesi, ħajjin u mejtin, sabiex il-mulej iroddilhom grazzi bil-kotra għal fiduċja tagħhom fil-providenza bla tarf tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Xmun Pietru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu dbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għal ħutna Mario, Etjen u Endru li qed jersqu biex jirċievu l-ordni sagri, biex jibqgħu iġarbu kontinwament f'qalbhom il-ħnina u l-maħfra tal-mulej Ġesu. U hekk ikunu xhieda awtentiċi tal-imħabba u l-ħnina ta' Alla għall-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inkantaw flimkien innu numru 2 it-tielet strofa. Il-Verġni Marija hija dik li kienet tosf f'qalba il-kelma tal-mulej u toqgħod taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Ejjew induru għall-interċessjoni materna tagħha aħna u nitolbuha tqiegħed taħt il-ħarsien tagħha lil dawn il-qaddejja ta' bina Ġesu, Mario, Etjen u Endru. Minn fuq il-fuljetti li nqasmu numru 7. Nitolbu flimkien. Marja, Omm il-bnedmin kollha, ixħet il-ħarsa tiegħek mimlija ħlewwa fuq dawn it-tliet tuliedek. Ejnhom jozzu s-sejħa li jibnek għamlilhom meta sejħilhom biex jimxu warajh u għażilhom biex ikunu ħbieb tiegħu. Ejnhom għajmu fihom id-don ta' Alla li ser jirċievu bit-tqejjid tal-idejn u jħarsu bl-għajnuna tal-Ispirtu s-Santu it-teżor sabiħ li se jkun avdat f'idejhom. Għallimhom ikunu doċli għat-nebbieħ tal-Ispirtu Qaddis u jħallu lilu jmexxihom f'kull pass tagħhom. Marija, Omm tas-saċerdoti, flimkien ma' dawn ħutna żomm ukoll fil-qalb tiegħek lis-saċerdoti kollha tagħna. Sawwar il-qalb tagħhom fuq il-qalb ta' Kristu ibnek, ir-raj it-tajjeb tagħna li taħajtu għan-naċ tiegħu. Għamel li f'isem ibnek jirgħu il-merħla fdata lilhom u jieħdu ħsieba mhux bil-fors imma bil-qalb kif irid Alla, mhux għal-qlieħ baxx imma bil-ħeġġa tal-imħabba, mhux bħalli kieku jaħkmu bil-qawwa fuq dawk fdati lilhom, imma billi jkunu ta' eżempju għal-merħla. Marija, Omm il-Knisja, għatina dejjem għaddejja qaddisin li waslu blotja ta' ħajjithom il-Vanġelu tal-ferħ ta' ibnek Ġesu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inkantaw flimkien innu numru 3.
fexet Marija, il-mara unika, l-om tant maħbuba, lid-dinja tirbaħ mal-imħabba. Dejjem inwasslu l-ħajja tiegħek li tiġi mis-sema. Amulej minn dawn idejna, dak kien offerta tal-qalbek, ix-xewqa li kull wieħed għandu, l-inkwiet tal-ħajja kollha tagħna. Mulejja li kirridu ngħixu, imħeġġa sew bil-kelma tiegħek, biex nerġgħu nagħtu lil kull bniedem il-fjamma ħajja ta' imħabtek. Irridu ngħixu kif għexet Marija, il-mara unika, l-om tant maħbuba, lid-dinja tirbaħ mal-imħabba. Dejjem inwasslu l-ħajja tiegħek li tiġi mis-sema. Alla u dak li hu ta' Alla biss ma jiskadi qatt. In-nisrani huwa dak li f'ħajtu jażel li jimxi wara Ġesu. Fil-fatt, il-ħajja nisranija hija tweġiba s-sejħa li għamlilna Ġesu. Ġesu isejħilna xi ħobna. Dawn il-kelmiet li l-isqof Marju tagħna fl-ittra pastorali għal din is-sena tal-vokazzjonijiet ejjew issa nserħu ħarsitna fuq Ġesu Ewkaristija li minnu tiġi kull sejħa u don tas-sema. Inkantaw tina l-ħlewwa l-ewwel u t-tieni strofa. Tina l-ħlewwa tal-isla tas-sema, biex il-ġieli jixraqlek nagħtuk. Għal-għalina li tgħadek li taħfer, kif ħabbejtna nixtiequ nħobbuk. Għall-imqazza ta' Ġesu, li merik it-tfal ġkejkni, kebes fina in-nar ta' mħabtek, żomna miegħek imħadnin, biex tifdina bil-jasar ewlieni ta' missierek l-amara ħabej, li taxxa s-sema biġmielek, ta' surritna fil-faqar il-bejt. Għall-imqazza ta' Ġesu, li merik it-tfal ġkejkni, kebes fina in-nar ta' mħabtek, żomna miegħek imħadnin. Mulej Ġesu, inti r-raj tiegħi. Miegħek f'ħajti xejn ma jonqosni. Għaliex imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għaliex inti miegħi.
il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek dawn huma li jwensuni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nadurawk mulej Ġesu. Inti tarbilni. Inti tarafni. Inti taf meta noqgħod u meta nqum. Inkun għadni lanqas lis-sint il-kelma meta inti tkun ġa tafa kollha. L-ebda ħsieb tiegħi mu moħħbi quddiemek. Id-dlam bħad-dawl għalik. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nadurawk mulej Ġesu. Inti tbiddel li l-jili tat-taħbit tagħna fi providenza tiegħek tal-għaġeb. Inti tħares lejna fil-font u temmen fina u tafda fina aktar mill-li qatt aħna nistgħu nemnu u nafdaw fina nfusna. Inti tibqa' sejjaħ bosta għal warajk biex tagħmilhom sajjieda tal-bnedmin. Inti tħobbna u qatt ma tinsa lil dawk li jsejħu lill-isem tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Ħuti jeżis nagħmlu issa ftit waqtiet ta' silenzju insamru ħarsitna fuq Ġesu Ewkaristija. Irresqulu it-talba ħerqana tagħna għal dawn it-tliet għaddejja tiegħu. Irresqulu l-intenzjonijiet li hemm f'qalbna. Natuh il-foħħrija tagħna.
ħenna lina u ismana. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, għamel li l-Knisja tiegħek tfittex f'kollox ir-rieda tal-missier. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, sikket fl-adolescenti li ħna li jbeżżowhom u għatjom il-milja tal-ħbiberija tiegħek. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, għati li żgħażagħ li jilmħu l-ġmiel tas-sejħa tiegħek ħajkunu għaddejja ta' saltnatek. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, għati l-ispirtu tiegħek lill-arajjes, lis-seminaristi u lin-novizzi biex illisnulek liva tagħhom bil-qalb u bil-kuraġġ. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, dawwal lid-dubjużi, qawwi lil min jitfixkel, farraġ lil min żbalja, għati lil kulħadd l-għajnuna tiegħek. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, seddaq fil-fedeltà lil Mario, lil Etjen u lil Andrew u lil dawk kollha li inti ssejjaħ biex jikkonsagrawlek ħajjithom. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, kun int il-qawwa tal-miżżewġin biex iħobbu lil xulxin kif int tħobb lill-Knisja tiegħek. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, għamel li s-saċerdoti li jiċċelebraw l-Ewkaristija jisiru jixbħuk fil-misteru tas-salib. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, ħares lill-missjonarji tal-Evanġelju tiegħek biex aktar bnedmin jaslilhom il-ferħ tas-salvazzjoni. Mulej ħenna lina u ismana. Lilek biss inħobb mulej. Warajk biss irid nimxi. Lilek biss irid infittex u lilek biss irid naqdi. Nitolbok mulej, ikmandani dak li trid. Irrid naqdik bil-ferħ kollu ta' qalbi. Għaliex mhux l-indiema, imma l-imħabba qiegħda ssejjaħ li lejk. Għamel mulej li nkun kapaċi nisma' dak li tixtieq minni. Enni ngħix dak li tikmandani u kmandani dak li trid. Għamel li nsibuk mulej, għax qabel ma nsibuk ma nistriħux. Fik biss tinsabi lena u l-mistrieħ tiegħi. Int għamiltna lik u Alla u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Niftaħ mulej din it-talba bl-istess mod li għalaqta bħallum sena lejliet l-ordinazzjoni diakonali. Mulej nitolbok biex tagħtini l-għajnuna sabiex inkun kapaċi ngħix din it-talba ta' Sant Wistin fil-ħajja saċerdotali tiegħi. Iva mulej dan li qed nitolbok ftit sigħat qabel l-ordinazzjoni li nħobbok u li nagħmel dak kollu li tikmandani. X'in inħares lejn din is-sena li għadha kemm għaddiet, naraf kemm grazzi ingħatajt fid-djakonat. Grazzi li permezz tagħhom komplejt nara fi żbuħija li ngħata kollni kemm jien lilek. Mulej,
Kien hemm iżda momenti fejn dawn il-grazzi ma prezzajthomx biżejjed u saħansitra warrabthom. Ta' dan mulej nitolbok skuża. Tul din is-sena komplejt turini aktar jien min jien. U rejtni li jingħadni bniedem ta' d-dem u l-laħam u għalhekk persuna midimba. Kienet ukoll sena fejn fija komplejt turini l-imħabba kbira li jint għandek għalija. U rejtni li tibqa' tħobbni anke fil-momenti fejn ju warrabtek. Id-diakonat wassalni biex nibda ngħix aktar minn qatt qabel l-aspetti tal-qadi u l-aspetti tax-xandir tal-kelma ta' Alla. Kienu dawn iż-żewġ pilastri li għext aktar fil-fond din is-sena. Nirringrazzjak mulej ta' kemm ta' din il-grazzja li ngħix dawn iż-żewġ aspetti b'kull mod possibbli, anke fehm forsi f'għajnejja ma tantx kien possibbli. Nirringrazzjak mulej għalhekk ta' dawk il-persuni li bat li tul din is-sena biex inxandrilhom il-kelma tiegħek u naqdihom. Tul din is-sena komplejt turini xi tfisser li tkun saċerdot. Wara diversi momenti ta' riflessjoni u rejt li s-saċerdot vera huwa dak li jkun disponibbli għal ħaddieħor f'kull mument u f'kull ċirkustanza. Nitolbok mulej għalhekk biex tkompli timlini b'dan l-entużjażmu li nkun saċerdot għan-nies u tan-nies. F'dawn l-aħħar xhur fejn id-dinja kollha donna waqfet, tajtni rigal ieħor. Permezz dawn il-momenti kelli ċans nirrifletti aktar fuq l-affarijiet l-aktar essenzjali tas-saċerdozju. U għalhekk f'dan iż-żmien b'tant serenità komplejt nitela aktar f'idejn ir-rieda tiegħek. Mulej, iżda kif ninsab għall-kubtejja f'dan il-mument quddiemek, nitolbok biex tenni inkunu l-ewwel u qabel kollox saċerdot qaddis u dak li nxandar inkun kapaċi ngħixu. Nitolbok mulej tenni ngħix is-silta li għażilt f'dan il-pass li ser nieħu. Morru mela, għamlu d-dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Nitolbok mulej biex ma nkunx marbut biss ma' ċerta nies imma nkun miftuħa l kulħadd u nwassal din il-kelma lil kulħadd. Nitolbok tenni biex fis-saċerdozju tiegħi inwassal dan kollu. L-identità tiegħi bħala saċerdot nixtieq norbotha u nibnija fuqek. Għalhekk nixtieq li tul is-saċerdozju tiegħi nkun lest li ngħin lil ħaddieħor filwaqt li nitolbok tenni ngħix ħajja awtentika kif għext int biex dak li nxandar l-ewwel u qabel kollox ngħixu jien. Nitolbok mulej biex ma nkunx marbut la mal-kargi u laqqas mal-poter imma jenni ngħix ħajja umli li ħabbartilna jint tul il-ħajja tiegħek. Ħallini nkun persuna li ngħix il-manswetudni. Nixtieqek mulej tużani biex inressaq tant persuni lejk u dan iseħħ aktar milli bil-kelma bl-eżempju. Iva mulej, dan huwa li qed nitolbok ftit sigħat qabel ma niġi midluk bis-sejt ikkonsagrat. Qed nitolbok biex tenni ngħix dan kollu biex bekk inkun saċerdot li nittrażmetti l-barka fuq l-oħrajn. Ma li d-dixxipli rċivew l-Ispiritu Santu u madlong bdew ixandru l-karigma, bdew ixandru lil Ġesu imqajjem mill-mewt. Il-bażat li kellhom warbuhom kollha l-ġenb għax issa jinsabu mimlija bl-Ispiritu Santu. Nitolbok għalhekk mulej biex dan l-istess Spiritu li niżel fuq l-Apostli nhar Pentekoste jinżel fuqi biex bekk inwarrab il-biżat kollha li għandi u nxandar bil-ferħ lil Ġesu il-xuxtat. Mulej bħal kull persuna oħra jien persuna midneb u żgur li ser ikun hemm mumenti fejn l-identità li nixtieq li jkolli ser inċappasa. Nitolbok għalhekk mulej bil-qalb kollha permezz tat-talba ta' San Filippo Neri u nagħmilha tiegħi mulej ħuħsib il-Mario għax Mario jitradik. Nitolbok mulej biex kif dejjem għamilt meta kont fl-iżball tibat li nies biex xiruni li ninsab fl-iżball. Fil-waqt li nitolbok biex kull darba li naqa' insib li dejn mimlija ħnina tiegħek biex tenni nqum u nerġa' nkompli miexi tul it-triq. Dan mulej ma nistax nagħmlu jekk ma nkunx persuna tal-Ewkaristija. Ħallini mulej nitpaxxa quddiemek fil-mumenti tal-adorazzjoni. Fil-waqt li nitolbok
biex f'dawn il-momenti tkompli tenni nimxi triq. Jekk ma nkunx saċerdot Ewkaristiku, żgur li mhux ħankun nista' ngħix is-saċerdozju bl-aħjar mod possibbli, għax il-ferħ vera jiġi permezz tiegħek. Nagħlaq mulej permezz ta' din it-talba li ktibt lejlit l-ordinazzjoni tiegħi. Mulej Ġesu, inti tafni sewwa, taf min jien u taf sewwa x'insarraf. Inħobbok mulej, inħobbok b'qalbi kollha, imma l-imħabba tiegħi mhix tal-istess livell tiegħek. Tlabti biex nintelaq fidejk u hekk ser nagħmel. Nofrilek mulej il-ħajja tiegħi kollha. Nofrilek mulej kull mument tal-ħajja tiegħi, kemm il-mumenti sbieħ kif ukoll il-mumenti koroħ. Nofrilek mulej ukoll il-futur tiegħi li ma nafx x'isser isarraf, imma dan inti tafu sewwa. Mulej, kun int il-għajn tal-ħajja tiegħi, kun int l-iskop tal-ħajja tiegħi. Għax kienet l-imħabba tiegħek li waslitni biex nagħmel dan il-pass. Kun miegħi għalhekk tul din l-avventura li ser nibda, kun int il-boxla ta' dan il-misteru kbir. Amen.
Hawnien mulej. Darba jmislili. Kull sena li ġejt għal din il-velja dejjem kont ngħid min jaf meta tkun tiegħi. U llum waslet il-moment li ninżel arkubtejja quddiem dawn ħuti u nirringrazzjak ta' dak kollu li għamilt miegħi matul dawn is-snin. 18-il sena ta' ħajja reliġjuża mixja li inbidlet kompletament mill-bidu tagħha sal-ġurnata tal-lum. Għażliet nies li għenuni u kienu preżenti f'ħajti. Iż-żmien jgħaddu ma jistenna lil ħadd. Għadni niftakar 4 snin ilu meta irfista l-ewwel darba fis-seminarju. U kont nara dan il-jum ħafna l-bogħod, imma wasal. Mulej, f'dan il-moment nixtieq nirringrazzjak. Nirringrazzjak ta' dak kollu li għamilt miegħi. Nibda billi nirringrazzjak tal-eżiż ġenituri tiegħi li kienu fundamentali fil-ħajja tiegħi u fis-sejħa tiegħi. Kienu xhieda awtentiċi fis-sempliċità tagħhom ta' fidi nisranija. Nixtieq nirringrazzjak li entom jaslu u anki bil-protezzjoni ta' Ommok Marija għal 40 sena żwieġ xahar ilu. Nirringrazzjak ukoll tas-sapport kbir li sibt f'ħuti u fir-raġel toħti u għal-ixle fin-neputi. Fiċ-ċokon tiegħu fis-sempliċità tiegħu tara żbuħija ta' tfal innoċenti li jemnu li inti dak li verament tista' tħobb. Nixtieq nirringrazzjak mulej ukoll tal-familja. 18-il sen ilu meta dħalt il-kunvent ġejt adottat minn familja oħra ta' patrijiet. Li dawn kienu dejjem ta' sostenn u ta' kuraġġ. U għaliex le, ma nistax ninsa dawn l-aħħar 2 komunitajiet li jgħix ġewwa l-Gżira Awċija, mod partikolari lil gwardjan li kien ta' sostien f'dawn is-snin tal-istudji tiegħi. Nirringrazzjak ukoll tal-komunità li ntqajt magħha fis-seminarju. Nibda mill-isqof u mbagħad ngħaddi għar-rettur u l-grupp ekip formattiv u anki lis-seminaristi li konna dejjem għal xulxin f'kull mument. Ma nistax ma nsemmix dawn il-ġranet li għaddejna flimkien jiena Mario u Andrew tal-irtir. Ġranet li għenun inkompli nitqanqal biex nersa iżjed lejk fil-ħajja ministerjali li qiegħed tippreżenta li qudiemi. Bib ieħor li sibt f'ħajti. Li ngħid il-verità, għal snin twal kien ibeżżani. Kont ngħid le, il-ħajja saċerdotali ma toċċ għalija. Minti poġġejt ħdejja persuni li għenuni nifhem li iva anki din tista' tkun it-triq tiegħi. Triq ta' evanġelizzazzjoni, ta' katekezi, għat-tfal u l-adolescenti li matul dawn it-18-il sena intqajt magħhom li għenuni nara faħjar l-entużjażmu u s-sabiħ tal-kelma tAlla. Mulej nixtieq nitolbok tibgħat il-barka tiegħek fuqi u fuq sħabi li nhar il-ġimgħa sejrin inkunu ordnati. Biex din il-mixja tkun verament mixja li nsegwuk. Missirna San Franġisk kien imsejjaħ mill-Knisja bħala Kristu ieħor. Minix ħaniġu qudiemek bil-preżunzjoni li nkun bħalu Kristu ieħor, imma nwedek li nipprova nagħmel mill-aħjar li nista' biex ngħix ta' reliġjuż u saċerdot tajjeb.
Qabel ma sawartek fil-ġuf araftek. Qabel ħriġt mieħdan ommok ikkonsagrajtek. Ek tistqarlu mulej lill-profeta Ġeremija. Mulej Ġesu, il-lejla hawn quddiemek, inħoss li dal-kliem qed tgħidu lili. X'in inħares lura lejn ħajti, insibek hemm dejjem preżenti, turini mħabbtek, sempliċement tħobbni. Il-lejla hawn quddiem il-preżenza tiegħek fl-Ewkaristija, nixtieq nistqarlek ir-rat ta' ħajr għal ġid kollu li għamilt miegħi. Mulej Ġesu, nixtieq nirringrazzjak tal-familja tiegħi. Iva, familja li forsi mhix perfetta. Iżda la sa mill-ewwel mumenti ta' ħajti fuq din l-art laqqetni miegħek u mal-imħabba infinita tiegħek. Dan mod partikulari meta rċevejt is-sagrament tal-Magħmudija. Iva mulej, nixtieq nirringrazzjak għall-familja tiegħi għax permezz tas-sagrifiċċji li l-ġenituri tiegħi għamlu fil-konfront tiegħi, bdejt induq l-imħabba tiegħek, bdejt induq lilek għax inti mħabba. F'din l-ewwel familja mulej Ġesu, int bdejt issaqqi dik iż-żerrija tal-vokazzjoni li int kont ħawwilt f'qalbi u dan permezz tal-ġenituri, oħti u l-qraba tiegħi. F'din l-ewwel knisja, fil-knisja domestika. Il-mixja tiegħi mulej fl-arfin ta' mħabbtek u tad-dixxirment fuq il-vokazzjoni f'qalbi kompliet timmatura u tikber fit-tieni familja tiegħi, il-familja parrokjali ta' San Lawrenz, li fija trabbejt u li fija rċevejtek għall-ewwel darba, kif ukoll irċevejt il-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-konfermazzjoni. Nixtieq nirringrazzjak tal-preżenza tiegħek f'ħajti permezz tal-kappillani li inti provdejt lil din il-komunità u li fihom dejjem sib dik il-figura ta' missier li lest jismani u li permezz tal-kelma u l-eżempji tagħhom int mulej kont qiegħed issaqqi fija dik iż-żerrija. Nirringrazzjak mulej Ġesu tal-li kont preżenti fil-katekisti li akkumpanjawni fil-vjaġġ tal-fidi tiegħi u ta' tant nies li fil-moħħbi kienu jitolbu u għadhom jitolbu għalija. Grazzi mulej Ġesu b'mod partikolari ta' żewġ gruppi, dak tal-Abbatini li permezz tiegħu kelli x-xogħol li naqdik mill-qrib fuq l-artal, kif ukoll tal-grupp taż-żgħażagħ li fihom dejjem sibt aħwa li jsostnuni bl-ispirtu żagħżugħ tagħhom. Mulej Ġesu, kif inti stess qarrejt, jiena magħkom dejjem. Iva, jien dejjem kont preżenti f'ħajti, dejjem kont miegħi. Kont miegħi fi familja oħra, dik tas-seminarju. F'din il-familja komplejt nirċievi dik li mħabba li ġejja minnek u dan fis-superjuri u ħud is-seminaristi li akkumpanjawni matul il-vjaġġ tas-seminarju. Però mulej Ġesu l-imħabba tiegħek deret mod speċjali fl-imħabba materna tal-komunità tas-Sorjiet u ta' dan jingrat ħafna lejk. Nixtieq nirringrazzjak mulej ta' diversi esperjenzi li permezz tagħhom komplejt tagħtini l-għajnuna tiegħek biex qalbi tkompli tinfetaħ lejk. F'moħħ jiġu diversi arċiprieti u l-komunitajiet parrokjali u diversi gruppi li laqgħuni u ħabbewni matul l-esperjenzi pastorali tiegħi. Żomm mulej taħt il-ħarsin tiegħek u birek lill-komunitajiet parrokjali tax-Xara, tan-Nadur, tan-Silem u dik ta' San Ġorġ li fihom wettaqt l-esperjenzi tiegħi. Il-lejla hawn f'riġlejk mulej Ġesu, nirringrazzjak ukoll tal-esperjenza tas-sena intermedjarja li għamil ġewwa l-parroċċja tas-Santissimo Sacramento f'Ruma. Matul din l-esperjenza mulej komplejt tħobbni u permezz ta' dan dik iż-żerrija tal-vokazzjoni komplet tikber. Iżda f'din l-esperjenza mulej int għallimtni verità importanti li traqat tiegħek mhux bil-fors dejjem se jkunu traqati. Fil-fatt kif wasalt lura
matul il-5 sena fid-discerniment tiegħi, int kont qed tidlobni biex nieqaf ftit, propju biex nara f'aħjar imħabtek u nneħħi minn moħħi dak iċ-ċpar li ma' żmien beda jfixkel xi ftit il-viżjoni tiegħek f'ħajti. Kien żmien ta' grazzja kbira għalija, fejn għex l-esperjenza tal-fuħħari li jagħti forma lit-tafal u minnu joħroġ kopolavur. Fl-esperjenza ta' dan iż-żmien ta' riflessjoni, maġuna bl-esperjenza ta' xogħol u bl-akkumpanjament, għaraft il-bżonn li nintela aktar fidejk għax huwa int is-sid ta' ħajti. B'din il-konvinzjoni iktar ċara komplejt il-mixja tal-formazzjoni tiegħi fis-seminarju. Però mal-ewwel kelli ċans nesperjenza din it-telqa fidejk. Dan minħabba l-fatt li meta kollox kienet juri li issa kont se norda djaknu, ġiet preżenti f'ħajti u fid-dinja kollha l-imxija tal-Covid, li ħarbtet il-pjanijiet ta' bosta u li ħarbtet ukoll l-ordunazzjoni djakonali tiegħi. Anke f'di sitwazzjoni, ikolli nistqar li ma kienx faċli nintelaq fidejk u fil-pjan divin tiegħek. Iżda din l-isfida kienet opportunità għalik biex tibgħat li nies f'ħajti li bil-kelma u bl-eżempju tagħhom fakruli li għandi nintelaq fidejk u ngħix dik lotja ta' ħajti b'mod totali li minn hawn u ftit sigħat oħra se tkun issiġillata bis-sagrament tal-ordni. Issa li ninsab hawn f'riġlejk fl-għadba tal-ordinazzjoni djakonali tiegħi, irid intenni l-grazzi kbira tiegħi tal-imħabba li inti urejt f'ħajti sa mill-bidu tagħha, tal-esperjenzi u l-persuni kollha li laqajtni magħhom u li kienu għodda tajba fidejk biex sawruni f'dak li jien illum. Nitolbok mulej Ġesu tagħtini l-grazzja li nkompli niftaħ qalbi għal imħabtek fil-qadi ta' ħuti u tal-Knisja. Din il-grazzja nitloba bl-interċessjoni ta' San Lawrenz, Djaknu Martri, li taħajtu lil Kristu u lil Knisja. Fuq kollox nafda ħajti u l-vokazzjoni tiegħi taħt il-mant tal-Madonna ta' Pinu li f'riġlejn is-santwarju tagħha se niġi konsagrat lil mulej. O Marija, żomm il-ħarsa materna tiegħek fuqi, ħalli bħalek inkun għaddej fidil, int li mort tiġi tħaffef lill-oljiet biex hemm taqdi lil qariba tiegħek Eliżabetta. B'dan is-sentiment f'qalbi nagħlaq dit talba tiegħi bli nissellef kliemek o Marija u ngħidlek mulej Ġesu. Hawn jien l-għaddej tiegħek ħajsir minni skont kemtek. Amen.
issa sabiex nirċievu l-barka ta' Ġesu Ewkaristija. Mulej Ġesu, fl-eluq ta' dan il-moment ta' talb qudiemek, nixtiequ kif nagħmlu dejjem nirringrazzjawk u nitolbuk għal benefatturi ta' dawn ħutna, benefatturi ħajjin, benefatturi mejtin, fosthom in-nanna ta' Andrew, Marija, li propju llum oġbok issejħilha għal għandek biex mis-sema tifraħ u hemmhekk fil-kontemplazzjoni tiegħek tara wkoll l-nepputi tagħha jsir kollu kemm hu tiegħek. Nitolbuk mulej tassew għal benefatturi li magħhom aħna tant midjuna biex tberrikhom għal providenza tiegħu tagħhom. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dlubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda risna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jidrilhom. Jistriħuma fis-slim. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla
imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbira Omm Alla Marija Santisma, imbierka l-imqadsa Makulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-munejjin tom ġnus kollha, Sebbu popli kollha, għax birajiet jubitu magħna, u kelmet il-munejjidu mal-dejjem. Gloria lil-Missieru lil-Liben, u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Omm Alla, Omm Alla, Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, is-sofissija tal-mewt tagħna. Amen. Jgħidu illi iktar ma siġra titla l-fuq, iktar tniżżel l-eruq fil-fund. Anke oxra tal-baħar, ikolla qarblu olej, ikolla wkoll ħafna imniżżel l-isfel minn taħt. Anke l-binej, u anke l-ħajja tal-bniedem, u anke l-ħajja tagħna l-Presbiteri. Jien nibża li waħda mir-raġunijiet tal-kriżijiet tal-lum, kriżijiet personali, kriżijiet vokazzjonali, professjonali, fil-familji, ġejja mill-fatt li aħna wisq superfiċjali. Ġifieri noqogħdu biss fil-wiċċ. Għaliex m'għandniex il-kuraġġ illi ninżlu fil-fond. Il-ħsieb illum huwa ħsieb dgħajjef tal-bniedem. Għax ma jridx jaħseb. Għax biex taħseb trid tazzarda tinżel fil-fond. Qed ngħidilkom dan anke mnebbaħ mill-Vanġelu u dik is-silta li akkumpanjatkom matul din is-sena. Ġesu lill-Apostli jgħidilhom toqgħodux fil-baxx, toqgħodux max-xatt. Imma uħorġu il-barra fil-fond. U dan li ngħid lilkom lilek lejliet il-Presbiterat u lilkom lejliet id-djakonat investa tal-Presbiterat. Tibżewx tapprofondixxu. Tmorru fil-profondità, fil-fond, fi kliem ieħor. X'tapprofondixxu? Il-misteru. Il-misteru tal-bniedem, meta ngħid il-misteru tal-bniedem, il-misteru tiegħek innifsek tagħna nfusna x'aħna misteru.
jekk aħna maħniex kapaċi ninżlu fil-fond u nagħmlu dik l-introspezzjoni qed nistiednu l-gwaj. Naturalment, kif qal ir-rettur, biex inti tmur fil-fond tibża. Tibżewx. Tibżewx. Ibża jekk inti tibqa' biss fil-wieċ, fil-superfiċju. Naturalment, jekk huwa importanti li tapprofondixxi l-misteru tal-bniedem, kemm hu iktar importanti li tapprofondixxi l-misteru ta' Alla. Għax anke ma' Alla, u anki aħna li għandna vokazzjoni li suppost nkunu qrib tal-Alla, hemm ir-riskju li nkunu superfiċjali, li ma napprofondixxewx il-misteru ta' Alla. Bil-biżat kollha li ġib miegħu. Għax iktar ma toqrob leħ, jien jidhirlej Teresa l-kbira tgħid hekk qisu dik jew San Ġwan tas-Salib, qisu dik il-nemusa illi tibda ddur mad-dawl u iktar ma taqrub lejn id-dawl hemm riskju li tinħaraq. Jalla ninħarqu fil-misteru ta' Alla. Dan ifisser li irrid ikollna dik l-abilità li nagħmlu lettura profonda. Lettura profonda. Meta ngħid lettura profonda nifhem anke l-lettura tal-kelma tal-Alla. U allura l-approfondament teoloġiku tiegħi. Tkunewx minn dawk li tissodisfaw bil-ftejt, b'dak li għaddej. Imma nirrakkomandalkom aqtfu fil-fond, anke fil-riflessjoni tal-kelma tal-Alla, anke fil-riflessjoni teoloġika. Narġa' ngħid, hemm il-periklu, intom tafu x'qed ngħid, illi nibqgħu fil-weġġ. Naturalment, impenjattiva, impenjattiva. U ġib magħha ċertu għażliet. Imma inkella tal-wiċċ, tal-baxx tkunu. Hemm il-lettura tal-ġrajiet ta' madwarna, ħbib tiegħi. Jekk aħna naraw biss dak li jidher, għandna l-tejb ta' lettura. Imma jekk imorru il-ġewwa fil-fond fi lettura tar-relazzjonijiet ta' madwarna, ħbib tiegħi, tas-soċjetà ta' madwarna. Hemm lettura superfiċjali, hemm lettura profonda. Anke hemmhekk aqtfu fil-fond. Għax inkella l-Ministeru tagħna jkun ministeru fjak. Imbagħad u nieqafaw anke fil-pastorali tagħna fġeħ kemm hemm tibqgħux max-xatt. Jew il-biża', jew l-għas, jew il-kumdità. Tista' twassalna biex aħna d-dajsa nħalluha edbej u x'hekk jgħidu. Nħalluha għax nibżgħu mill-maltemp u nibżgħu mill-mewġ u nibżgħu mill-fond. Aqtfu l-barra fil-fond. Ġifieri ffittxu imirħu fi bħra ġodda. U dan qed ngħid lilkom ngħidu għad-dajsa ta' Pietru għall-Knisja. Intom ministrej tal-Knisja kell-Bambin Rejt. Hemm it-tentazzjoni li
narġenejt, għal ħafna anke biex nibżaw li tereq id-dajsa. Le, irriskjaw. Fl-aħħar mill-aħħar il-mulej Ġesu qed jgħidilna u qogħdu fuq il-kelma tiegħu. Allura anke fl-għażliet pastorali tagħkom approfondixxu u morru il-barra minn l-ilmijiet ċertej u tas-soltu. Għaliex fl-ibħra profundi tistgħu tagħmlu esperjenzi sbieħ ħafna. Dan li nirrakkomanda, dan li irriflettejt waqt it-talb il-lejla u inħallilkom għal futur tagħkom. Tajjeb. Għandkom isqgħu ġdejt, tajjeb, li jaf xi fisser taqdif tistat fil-fond. Allura għamlu kuraġġ, tajjeb. U nafdakom lil Marija. Jiena jġini f'moħħi dak il-verset fejn jgħidlu Marija kienet toqgħod taħseb bejna u bejn ruħha. Jisu Marija kienet toqgħod tapprofondixxi dak li kienet tisma' u tara f'Ġesu. Jalla il-Verġini Marija, it-tlieta li intom semmejtuha tkun għalikom akkumpanjatriċi dell-avventura tal-ġen. Ok? Bambin ma'kom. Grazie. Nirringrazzjakom il-koll li kontu hawnhekk magħna anki dawk li naqdu magħna permezz tal-medja. Żewġ avviżi osra, l-ewwel wieħed għada li huwa lejliet l-ordinazzjoni niddedikawh bħala mument qawwi ta' talb. Il-komunità nisranija takkumpanja l dawk li fuqhom ħajinżel l-Ispirtu Qaddis bl-istrumenti tas-sawm u bl-istrument tat-talb. Allura nħeġġiġkom il-koll naf li hemm komunitajiet parrokjali li jagħmlu l-adorazzjoni ta' nhar ta' ħamis għada lejliet is-solennità tal-qalb ta' Ġesu ninġabru fil-knejjes tagħna quddiem it-tabernaklu u hemmhekk nitolbu lil mulej għal dawn it-tliet ħutna. U t-tieni avviż nhar il-ġimgħa u x'hekk jum mill-isbaħ għal għawdex tagħna ninaqdu fil-5:30 fuq TVM2 għax-xandira diretta hekk tal-ordinazzjoni ta' dawn it-tliet ħutna. Nistgħu nsegwuha kemm minn fuq it-television u anke mill-midja tad-Djoċeżi u anke mill-Facebook tas-seminarju. Hekk nagħlqu dit-talba tagħna billi flimkien hekk infaħru lil Alla flimkien ma' Omna Marija. Innu numru 6.